Esperti lokali u internazzjonali jinsabu mħasba bir-rata li biha qed jinfirex il-virus tal-HIV fl-Ewropa. F'pajjiżna ikollna madwar 60 każ ġdid fis-sena u bħalissa hemm 280 persuna jieħdu l-kura għal dan il-virus. Fl-Unjoni Ewropea jitfaċċaw madwar 30,000 każ ġdid fis-sena u b'kollox hemm 810,000 persuna jieħdu l-kura. Dawn id-dettalji ingħataw f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha l-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn tkellem dwar kif is-suġġett għandu jkun indirizzat fuq livell Ewropew. Fil-fatt kienet konferenza li fiha tkellem Andrew Amato Gauci, Malti li jmexxi ċ-Ċentru Ewropew għall prevenzjoni u l-kontroll tal-mard fl-Iżvezja. Hawn kien innutat kif l-ikbar żidiet kienu fl-irġiel b'relazzjoni sesswali ma' irġiel oħra. U Amato Gauci irrimarka l-ħtieġa ta' iktar kampanji edukattivi li f'xi pajjiżi diġà qegħdin iħallu l-frott. Wieħed Ateni li waħda mill-iktar li qed tagħmel suċċess u l-oħra Barcelona. Barcelona hija post very gay friendly bħal Malta. U għandhom checkpoint ilha hemmhekk minn għaliex 10 snin issa. Checkpoint huwa post fej ikun hemm NGO ta' nies gay men u jagħmlu ħafna events biex jkunu jistgħu jattrattjaw nies li qatt ma jaħolmu li jmorru klinik is-soltu, però peress li mhix klinik hija nies tal-komunità. Huma lesti jmorru jagħmlu test pereżempju jitkellmu fuq il-lifestyle u l-użu tal-kondom, eċetera. Ġifieri jagħtuhom il-health promotion ukoll mhix just test. Il-Ministru Fearn qal li fil-Kunsill tal-Unjoni Ewropea dwar is-saħħa, il-Gvern Malti se jpoġġi l-isfida li qed joffri dan il-virus bħala waħda mit-temi fuq nett tal-aġenda. Aħna waqt li nemmnu li ħafna mill-miżuri li jkunu miżuri nazzjonali nemmnu wkoll li hemm lok li l-Unjoni Ewropea kollha tiddiskuti dan is-suġġett biex bekk nkunu nistgħu naqsu din l-inċidenza tal-HIV fl-Ewropa. Il-Ministru Fearn irrimarka wkoll kif fuq bażi lokali qed jittieħdu inizjattivi ġodda. Fost oħrajn se jiddaħħal dak magħruf bħala rapid testing bilan li t-test tal-HIV isir iktar malajr. B'hekk wieħed ikun marraf jekk huwiex b'saħħtu jew le b'mod immedjat sabiex fejn meħtieġ tittieħed kura iktar malajr.